Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa temm l-ewwel stadju tal-ħidma tiegħu fuq id-direttiva tal-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. David Casa huwa responsabbli biex jistabbilixxi l-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew dwar din id-direttiva u se jkun qed jirrappreżenta l-Parlament Ewropew fin-negozjati mal-Kunsill tal-Ministri. Fi stqarrija l-MEP David Casa qal illi din il-liġi se tintroduċi 10 tim tal-if imħallas għal missirijiet meta jkollhom wilt 4 xhur tal-if imħallas għal kull ġenitur sakemm il-wilt jilħaq ċertu età u 5 tiem tal-if għal dawk li jkunu responsabbli għal min jiddependi fuqhom. Casa sostna li jekk din il-liġi tiġi adottata tkun tfisser żvilupp drastiku fid-drittijiet tal-ġenituri u bekk ikollha effett dirett fuq il-ħajja tal-Maltin u l-Awċini. L-għan ta' din il-proposta hi sabiex jinħoloq bilanċ dwar ir-responsabbiltajiet bejn il-missirijiet u l-ommijiet, issaħħaħ il-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol u tindirizza d-diżugwaljanza fit-trattament u l-opportunitajiet fuq il-post tax-xogħol. Aktar minn hekk il-liġi se tkun qed issaħħaħ ir-rwol tal-missirijiet fit-trobbija tal-familja u fl-aħħar mill-aħħar igawdu minn tfal. David Casa sostna illi qed jaħdem biex din il-liġi tkun implementata kemm jista' jkun malajr fil-waqt li fl-istess ħin jiġi assigurat illi n-negozji ma jkunux ibbombardjati b'obbligi illi din il-liġi tista' tintroduċi. L-MEP tal-Partit Nazzjonalista żied jgħid illi introduċa numru ta' salvagwardji biex jipproteġi lin-negozji żaru medji u li jinkludu l-possibilità li ssir talba biex dan il-lif ikun post it-tneħħija ta' sfidi amministrattivi kif ukoll il-fatt li l-lif jintalab minn qabel biex in-negozjanti jkunu jistgħu jagħmlu l-arranġamenti li hemm bżonn.